Ir-Randan huwa żmien li matulu aħna l-insara nħejju ruħna l-festa tal-Għid il-Kbir. Issib min qatta l-40 jum tar-Randan b'sawm, talb u penitenza. Is-sawm fir-Randan għalina l-insara ifakkar l-40 ġurnata li Ġesu Kristu għamel waħdu fid-deżert isum fejn ma waqax għat-tentazzjoni tax-xitan qabel l-aħħar ċena iħejji ruħu għall-passjoni u d-batija li kellu jgħaddi minnhom fuq is-salib u l-qawmien mill-mewt biex isalvana. Kruta One News kien fit-toroq tar-Rabat fejn seta' jara għat-tabija ibijaw sfineċ tal-inċova, imqaret u varjetà kbira ta' akel ieħor. Staqsejna lin-nies jekk għadhom xisumu fil-ġimgħa l-kbira u jekk se jeklu. Is-sum bħal Iva. x'beħsibek tiekol? Jiena għaġi molli fl-ofsenar. Ma tħandrux però issa waqajna l-isfinet, mux sineċ għajdu għasata tal-ispinaċi. Nipruvaw, Iva. U x'beħsibkom tieklu? Ħut illum ħan nintafaw fuq il-ħut. Bicċa ħobż bil-butir, that's it. That's it. U kafe biss. Ma tanġes. Għazzini kolli fġet s-sortu. Għax bakkaljaw bħal martajt għanna l-għoċu. Ma jtezwel tieklu. Ajwa, jallom il-ġumar kmirox, jallom biss. L-insomiet, jallom biss. Se tiekol immallu? Minastra. U daqfek. U kafe bil-ħalib, kafe, bla-ħalib, bla. Le, ma nemmenx fija, l-importanti li tagħmel rida tajba man nies dik nemmen fija, u mhux illum biss kuljum. Ma nekolx laħam ħelu. X'beħsibek tiekol illum? Illum berbux. Kudu s-sar il-maraw. Minestra għanna u nieħdu daċej kafe bxejn ekku. Mikla tajba, berbux. X'beħsibek tiekol? Ħut. Għaxin naqra nsumu. X'beħsibek tiekol? Sanġu taf nofsenaru bit li ħobs għata rapposti bitrġobon. U għata flaxiju, għabar fuq l-sessjoni, għasib u kollu. Ija, toqsu stonku vojt jew. Ma nikolx laħamu. U ħelu, illum. Illum minestra. Illum għastaf sew, l-titfali nieħdu jinvurdiri mux jena, ma tanċina fit. Le, ma nsumx jiena, ma nemminx biha. Importanti ma missara lil ħaddieħor. Dik, u nejn il-menu fil-bżonn. Noqgħod naqra attenta hija għax imbagħad ekla tajba fl-ofsenaru ravjul tagħmlu l-maran. Kuskus lesta li kla fil-fatt. Kinna torti minna, xajna torti, u għannita u. Ma nekolx laħam u ħelu, ma fl-ofsenar xorta niekol. Ġili nsumu ġili le. Illum se tagħmel. Illum nsumu għax m'għandniex niklu, l-torta mhux ħan niklu. Mill-ikel li naħseb illum hija tkun ġurnata tal-ikel tagħmel differenza, ma naħseb hemm sawm li huwa ħafna fundamentali minn hekk. Il-ġid mal-oħrajn, naħseb li wieħed jirrifletti aktar fuq iż-żmien li nkunu għaddejjin minnu u jirrifletti anke fuq ħajtu u naħseb hekk xi ħaġa sinifikanti bħal dan fiha aktar ufol għal żminijiet li qed ngħixu fihom illum. Għadni kemm kilt putina tal-ħobs. Da sawm? Ma nafx. Le ma nsumx jien. X'beħsibek tiekol? Illum fwitu. Fwit tat-tiġiġ, le, spagetti bil-fwit tat-tiġiġ. Dak laħam hu.